Fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern se jwaqqaf tribunal li jevalwa l-kundizzjonijiet tax-xogħol ta' ħaddiema li jaħdmu ma' kuntratturi li joffru servizzi lill-Gvern. Dan it-tribunal se jkollu l-jett li jissospendi l-kuntratt ta' kumpanija li tinstab ħatja li kisret ir-regoli tal-Gvern għal kuntratti pubbliċi jew il-liġijiet tax-xogħol. Dawn il-kumpaniji mhux biss se jitilfu l-kuntratt li jkollhom, iżda hemm ċans li ma jitħallewx jipparteċipaw f'sejħiet għal kuntratti oħra għal perjodu li jvarja minn 6 xhur sa sentejn. Il-ħaddiema li jħossuhom li qed jaħdmu f'kundizzjonijiet ta' prekarjat jistgħu jirrikorru għas-servizz ta' dan it-tribunal b'mod anonimu. Malta hija waħda mill-ewwel pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li qed tintroduċi dan it-tribunal. L-importanza tiegħu kienet enfasizzata mill-Prim Ministru. Li permezz tiegħu hemm reassurances legali kollha li qegħdin fis-saltna ta' dritt, ġifieri mhux ħajkun hemm diskriminazzjoni, mhux ħadkun kwistjoni ta' wim ta' politiku li blacklistja kumpanija jew lemma hemm proċedura ċara ħafna amministrattiva u legali li tagħti l-assigurazzjonijiet kollha. Il-Prim Ministru rikonoxxa li ċ-ċirkostanzi jinbidlu kontinwament u għalhekk il-Gvern irid ikun lest biex jwieġeb. Minn żmien għal ieħor nafu minn xahar għal ieħor li jiġu vventati sitwazzjonijiet ġodda ta' kif wieħed jiddur mal-liġijiet. U aħna kif nindunaw inkomplu inwessaw il-mod ta' kif naħdmu. Il-Prim Ministru qal li dan kollu juri l-impenn tal-Gvern li jinvesti fil-kundizzjonijiet tal-għajxin tal-ħaddiema. Ix-xogħol tagħna u l-isfida s-sal-kbira tagħna bħala Gvern qed ngħid u bħala settur amministrattiv tkun illi jidħlu kriterji kwalitattivi. Illi inti, u naħseb din hija welcome news, li inti l-kuntratti tal-Gvern ma jagħtawx biss fuq il-punt tal-flus, tan-nefqa, għax ħafna drabi n-nefqa qiegħda tkun pratikament l-istess, imma dwar il-kwalità tas-servizz illi lest illi joffri l-kontrattur. U fil-verità ħafna drabi l-kwalità tas-servizz li joffri l-kontrattur hija relatata mal-paga li lest li joffri l-kontrattur. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna fisser kif b'dan il-pass pajjiżna qed jantiċipa l-implementazzjoni tad-direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar kuntratti pubbliċi. Filwaqt li Ministru Helena Dalli fakret li l-ispezzjonijiet fuq il-post tax-xogħol żdiedu bil-mijiet sabiex ikun assigurat li d-drittijiet tal-ħaddiema ikunu mħarsa. Il-Segretarju Permanenti Mario Cutajer fakkar kif permezz ta' miżura fil-budget kienet stabbilita rata minima ekwivalenti għall-iskali tal-Gvern.